Sudanis ta' 29 sena intbat 30 sena ħabs wara li ammetta li permezz ta' daqqiet ta' sikkina qatel Eġizzjan fi triq Patri Felician il-Marsa f'Lulju tas-sena l-oħra għali Majh Ezzo Saed ammetta l-ħtija tal-qtil volontarju fil-qorti ippreseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera u ammetta biex ma jgħaddix ġuri fejn kienet jirriskja li jintbat omru il-ħabs. Adri Mohammed l-Eġizzjan ta' 25 sena kien mit fl-isptar Mater Dei wara li qala 4 daqqiet ta' sikkina f'sidru fost l-oħrajn. Saed kien ipprova jaħrab iżda nżamm minn diversi persuni biex bekk ġie arrestat mill-pulizija fi ftit ħin u kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih fosthom dik ta' qtil volontarju li ġar sikkina fil-pubbliku mingħajr liċenzja li kiser il-paċi pubblika u li wettaq qatt kriminali meta kien fil-pussess tarma. Fil-qorti ntqal kif il-vittma kien għajja tal-għajnuna filwaqt li talab lill-imputat biex jieqaf. Tim forensiku kien ikkonkluda li dan mid-battak tal-qalb ikkawżata mid-daqqiet li qala. Il-mottiv għadu mhuwiex magħruf minkejja li fil-qorti ntqal li l-vittma kienet jixrob qabel ġie attakkat. L-imħallef Xerri Herrera ddeskrivi dan il-qtil bħala barbaru u ingħata wkoll multa ta' 116 euro u 47 ċenteżmu filwaqt li l-qorti ħadet fil-kontroll tagħha il-flus u l-proprjetà li l-imputat jista' jkollu f'ismu. Iż-żmien li diġà qatta fil-ħabsa llum se jitnaqqas mis-sentenza ta' 30 sena. L-investigazzjoni tmexxiet mill-ispetturi Sean Pony u Rodrik Spiteri filwaqt li d-difiża tmexxiet mill-avukat Jason Grima. Mark Kakija Zammit ta' 25 sena minn Birzebbuġa ingħata il-libertà provviżorja wara li ġie mixlib tixrid ta' filmati sesswali fuq il-midja soċjali mingħajr kunsens tal-persuni li jidhru fihom. Il-filmati juru raġel u mara jkollhom x'jaqsmu sesswalment f'każin quddiem grupp ta' persuni li jinstemaw iħeġġuhom. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Kert Farrugia spjegat li fil-15 ta' Settembru il-Pulizija irċivit rapport li kien hemm filmat qed jiċċirkola fuq il-midja soċjali li kien meħud fil-klabb tal-Boċċi f'Ħalluqa. L-imputat Mark Kakija Zammit allegatament kien qiegħed fil-post u ħad dawn il-filmati. Il-Pulizija spjegat li tkellmu ma' diversi persuni li kienu fuq il-post biex waslu għall-imputat u x-xhieda għarfu lill-imputat minn leħnu u l-għada stess ġie arrestat fir-residenza tiegħu. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża rappreżentata mill-avukat Jason Azzopardi talbet għal ħelsien mill-arrest fuq il-fatt li waqt li beda jiġi interrogat l-imputat qal li wara l-allegat każ Mark ċempel wieħed mill-vittmi li der fil-filmat u qallu li jiddispjaċih u staqsih kif inhu. Azzopardi kompla jispjega li l-imputat wieġeb mhux ħati għax il-filmati ma ttieħdux bil-moħbi u evidentament kienet jidher li qed jieħu l-filmat. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba l-fatt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u diversi persuni għadhom iridu jixhdu. Kompla jispjega li dan ir-rejat jista' jwassal sa massimu ta' 5 snin ħabs. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat tal-Assa Natasha Galjex Berras laqat it-talba tad-divisa fuq diversi kundizzjonijiet. Il-qorti ordnat lill-imputat li ma jersaq lejn l-ebda persuna li kienet preżenti waqt l-allegat reat. Kakija Zammit ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 5000 euro. Etienne Buttigieg ta' 27 sena li joqgħod Birzebbuġa inżamm arrestat wara li ġie mixli li kkawża ġrieħi gravi f'siq surġent tal-Pulizija wara li m'obdix l-ordnijiet mogħtija lilu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Dorjen Kuxkiri spjegat li s-sibt 16 ta' Settembru daħal rapport li mara ma setax toħroġ il-karozza tagħha mill-garaġġ f'Birzebbuġa għax kien hemm van ipparkjat. Il-Pulizija marret immedjatament fuq il-post u sabet il-van ipparkjat u kelmet lill-imputat. Etienne qalilhom li l-van kellu xi Sara u qed jipprova jirranġah mill-aktar fis biex iċaqalqu. Sakemm kien hemm il-pulizija fuq il-post, ġie nnotat li l-pjanċi tal-van ma jaqblux mar-reġistrazzjoni. Il-prosekuzzjoni komplet tispjega li din ma kienx l-ewwel darba li ġara dan il-każ fil-konfront tal-imputat. Sa dan it-tant Etienne irnexxielu jirranġa l-van u l-pulizija ordnawlu ma jċaqlaqx il-van u ma jsuqx, però l-imputat ma semax mill-ordnijiet tal-pulizija u waqt li prova jitlaq surġent tal-pulizija li kien fuq il-post, ipprova jżomm mal-mera tal-ġemp tal-van biex waqfu imma l-imputat baqa' sejjer u b'konsegwenza tek saq fuq siequ u kaġunalu ġrieħi gravi fil-pala ta' siequ. Wara dan l-inċident intalab mandat ta' arrest u saru tfittxijiet sew fi triq il-bidja Birzebbuġa f'Ħall Kirkop u fiż-Żejtun. Il-ħadd filgħodu l-imputat instab farmhouse fiż-Żejtun stess. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest li ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni fuq l-argument li l-fedina penali tal-imputat hi waħda kkulurita wara li diġà stabħati fuq akkużi simili marbuta ma' uffiċjali pubbliċi. Wara li semat is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat tal-Assa Natasha Galjex Berras oġġezzjonat it-talba għal ħelsien mill-arrest.